Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana deskriva bħala bullying u reba id-direttivi li ħarġet l-Union tal-Piloti l-Alpa fil-linja nazzjonali tal-ajru il-KM Malta Airlines kmini 2 filgħodu. Konsegwenza ta' dawn id-direttivi bosta passiġġieri bdew jintlaqtu minn dewmien fit-titjiriet tagħhom minnu lejn Malta. F'kummenti ma' TVM News, il-Ministru Caruana, politikament responsabbli mill-linja nazzjonali, għamilha ċara li mhux se jiċċaqlaq pulzier mill-pożizzjoni tiegħu u l-pożizzjoni li dwarha kien qabel mal-Union meta fil-31 ta' Marzu tas-sena li għaddiet bdiet ittir il-KM Malta Airlines. Il-koll ħriġna 400 miljun sabiex għandna airline ġdida permezz ta' dawk il-flus salvajna l-impjigi ta' dawn il-pilot u għaldaqstant nippretendi illi dak li jingħata lura lill-poplu Malti u Għawċi bħala rikonoxximent ikun totalment differenti minn dak li qed naraw issa. Iva, propju bullying għaliex kull darba li jersaq sajf nibdew bl-azzjonijiet biex nagħmlu pressjoni fuq il-gvern. Iva bħala Ministru għamilta ċara li jien m'iniex dispost niċċaqlaq laqqas pulzier li hu pulzier għaliex jekk inkun għamel hekk inkun ta' disservizz li l-poplu Malti u Għawċi kollu. Fl-istqarrija l-Union tal-Piloti qalet li bdiet b'dawn l-azzjonijiet minħabba qatt ta' kwistjonijiet fosthom nuqqas taqbil dwar seniority, il-mod kif pilota jista' jitlef il-liċenzja u xi punti marbuta mas-saħħa u s-sigurtà. Huma affarijiet ħansejħilhom hekk trivjali, waħda minnhom u naħseb illi maġġorment hija minħabba għalfejn qed isiru dawn l-azzjonijiet hija dik dwar ir-reklutaġġ ta' piloti ħansejħulhom hekk barra l-KM jew piloti barranin. Hemmhekk id-diskors mal-Union anke il-kumitat kien differenti, kien ċar meta bdejna ngħaddu minn kumpanija għall-oħra, id-diskors ma nbidilx min-naħa tagħna. Il-Ministru Caruana qal jekk kif il-Gvern żamm kemmtu mal-piloti dawn għandhom iżommu mal-ftehim milħuq. Nonoraw il-Golden Handshakes tal-miljuni ta' euro, nistenna issa li kulħadd iżomma dak li ġie miftiem fil-xhur li għaddew. Huwa temm jappella wkoll lin-nies biex isemmaw leħinhom u ma jaċċettawx din it-tip ta' attitudni. L-azzjonijiet mill-Alpa waslu wkoll għal kundanna qawwija mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA. Fis-stqarrija l-assoċjazzjoni qalet li fi żmien meta Malta qed tilqa' eluf ta' turisti kuljum u bis-settur fl-aqwa tiegħu, l-azzjonijiet tal-piloti tal-KM huma irresponsabbli, mhux ġustifikati u ta' ħsara għall-ekonomija. L-MHRA qalet il-problema fil-konnettività tal-ajru bħalissa teeddet ir-reputazzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni aċċessibbli u ta' min joqgħod fuqha. Dwar id-direttivi infushom fosthom ir-rifjut tal-piloti milli jsegwu operazzjonijiet normali tal-ajru, l-MHRA qalet li dawn qed isiru apposta biex joħolqu pressjoni bi ftit li xejn każ lejn l-effett u l-konsegwenzi li tista' ssofri l-ekonomija u l-eluf ta' familji Maltin u Għawċin li għalaw ħobżhom minn din l-industrija. Fis-qarja separata l-linja nazzjonali tal-ajru il-KM Malta Airlines qalet li t-titjiriet se jibqgħu joperaw mingħajr kanċellazzjonijiet u appellat lil passiġġieri biex xorta jagħmlu check-in b'mod normali. Fl-istess waqt KM Malta Airlines apoloġizzat lill klijenti tagħha għad-dewmien li jista' jkun hemm fit-titjiriet.